Lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'arniftu, daħlet ommu wildet jiben, qalbi l-bejjem li saħnu. Diklom f'ajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid. Ex fil-faqar fid-batija, rrit jinħebba l-aqwa sit. Qalbi l-foqra u li msejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-għunet nawguralkom il-Milit it-tajjeb f'din il-ġurnata ekka għażiża fejn Ġesu sar bniedem għall-imħabba tagħna. Għalhekk bi preparazzjoni għal l-Ewkaristija li ser naqsmu fl-imkien, nitolbu maħfra lill-Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna, kemm fil-menti tagħna, kemm fil-qalb tagħna, kemm forsi b'xi kelma. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Fakkarkom li l-Qudisa tal-lum ser nofruha b'sufraġġju għar-Roħ Doris Diakonu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna mtlejna bid-dawl ġdid tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Għamel għalhekk li d-dawl tal-fidi li qed jiddi f'ruħna ikun jidher ukoll fl-emejjel tagħna. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li Alla miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Araħ ġej is-Salvatur tiegħek. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw, il-mulej semma leħnu satru fl-art. Ejdu lil bint Sion, araħ ġej is-Salvatur tiegħek. Araħ bil-prezz sfidu u l-ħlas qudiemu u jibdew isejħulhom poplu qaddis, il-mifdijin tal-mulej, u lilek isejħulek l-imfittxija, il-belt qatt abbandonata, il-kelma tal-mulej. Rodżu ħar lill-Alla, salm responsorjali,
illum jiddi fuqna id-dawl għax twildilna il-mulej. Ngħidu flimkien, illum jiddi fuqna id-dawl għax twildilna il-mulej. Il-mulej saltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, ixxandru smawwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha s-sebħ tiegħu. Ngħidu flimkien, illum jiddi fuqna d-dawl għax twildilna il-mulej. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena l-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Ngħidu flimkien, illum jiddi fuqna d-dawl għax twildilna il-mulej. It-tieni qari u jsalvana minħabba fil-ħnina tiegħu. Qari mill-ittra ta' San Pawla apostlu lil Titu. Aziz, meta feġġet it-tieba t'Alla Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu, mhux minħabba l-opri tajba li stajna mill-naħna, iżda minħabba l-ħnina tiegħu. Dan l-Ispiritu u xerdu bil-kotra fuqna b'Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna, il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Alleluja, alleluja, alleluja. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawwiet u slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta mbagħad l-anġli ħallew mutelgħu is-sema, ir-rajja bdew jgħidu lil xulxin ejjew immorru Betlem, ħanaraw x'ġara kif għarrafna il-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan dew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min samaħħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu jfaħħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġli kienu qalulhom. Il-kelma tal-mulej. Fis-Salm responsorjali rajna illum idda dawl fuqna għax tweldinna l-mulej. Tafu kemm hu jikraħ id-dlam, speċjalment meta jmur id-dawl, mhux għax biss jaqaf l-internet u forsi t-television, però id-dlam huwa jikraħ. Għax id-dlam huwa sinifikat tal-ħażen, ta' dak li idejjaq lill-qalb. Fil-fatt fil-miliet aħna x'nagħmlu nixieru ħafna dwal, għax huwa żmien ta' dawl. X'jiġifieri issa x'iridu nifhmu sewwa x'ġara ta' x'ġara llum jew dan il-lejl jew x'qed infakru li ben ta' Alla isir bniedem. Dan Alla illi kien bla żmien għax iż-żmien sakemm hawn il-materja hawn iż-żmien f'liema sens. Jien biex nieħu qies ta' mejda titteżisti l-mejda. Ma teżistix mejda tal-injam, jien nisqal ngħidlek murru qies ta' dik il-mejda tgħidlix mejdi f'kamra vojta. Ma tistax tieħu qies ta' xi ħaġa li m'għandix materja. Alla huwa spiritu. U Alla kien jaf li aħna biex nifhmuh irid isir bniedem bħalna. Ħalla kollox u daħal fl-istorja tal-bniedem. Daħal fl-istorja tagħna. Daħal fl-istorja ta' kull bniedem. Biex narfuh. Jien biex naraf li xi ħadd trid niltaqa' miegħu. Kieku qrajna l-Vanġelu ta' matul il-ġurnata u l-prologu ta' San Ġwan. Il-verb kien Alla u sar laħam. Jien biex nikkomunika ma' xi ħadd l-iktar mod li nista' nikkomunika huwa l-kelma.
il-kelma. Jien biex naraf il xi ħadd trid nitkellem miegħu. U Ġesu dak li għamel daħal fl-istorja tal-bniedem. Issa l-istorja tal-bniedem anke meta qrajna l-ġenealoġija kif twieled Ġesu, ir-razzezz kollha ta' Ġesu, taf x'kien hemm dnubiet fihom. Wieħed minnhom kien David li bidel il-martu saraq mara ta' ħaddieħor, imma Ġesu daħal biex ngħid hekk fid-dnubiet tal-bniedem mingħajr ma sar u ċċappas bid-dnub biex lilna jerfana. Immaġinaw kieku jiena nagħmel dnub u ma nistax nersaħ dej is-saċerdot u nqer. Nibqa' maħkum mix-xitan għall-eternità, mid-dlam. Arawx festa kbira din ngħidha. Meta Ġesu niżel Betlem, qisu daħal fil-qalb tagħna. Ġesu aħna mpinġuh li twieled far, però essaċ mhux far ta' imma isa kamra tal-injam li kienu jgħixu fiha r-rajja, kienet abbandunata. Issa dejn ġa meta ma tkunx abbandunata jkun fiha ħafna toqob u dieħel reħ minn hawn u kesħa minn hemm u xi saqqa iħabbat. U daħal hemm twieled hemm ġa maxtura fejn kienu jieklu l-annimali. Taħsbux li kien hemm riħat fuq ta'. Għax aħna il-presepji tagħna nagħmluhom sbieħ u nixgħalluhom. Mief kemm kien hemm skużi mhix tal-annimali u jien din il-kapanna din il-kamra jew din il-kamra tal-injam kollha toqob u rieħ dieħel u kesħa inqabbilha mal-qalb tagħna kultant. Wieqfa iva, imma mhux dejjem hija lesta li tilqa' lil Ġesu, però s-sabiħ huwa li Ġesu ma qatx iħares lejn dan. Ma qatx jara kemm għandi dnubiet, kemm għandi difetti, imma ċekken lilu nnifsu u li ma kellux dnub u daħal ġol qalb tiegħi illi jaf li ħadd iġħdu kemm il-darba f'ħajtu, jaf li ħanabbandunah kemm il-darba f'ħajti, jaf li kemm il-darba mhux ħanersaq lejn il-Quddis u l-Ewkaristija. U Ġesu ġie biex jibqa' Emanuel Alla magħna. Alla mhux ħajara kemm jien midneb jew kemm ma morx qudies, forsi dan il-lejl ħafna nies ma morrux il-qudies, imma Ġesu xorta mal fil-qalb tagħhom. Għax Ġesu huwa mħabba. U dan hu l-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw. Ġesu ma jiġix fil-qalb tiegħi għax jien saċerdot jew għax jiena xi ħaġa aħjar minn ħadd ieħor. Ġesu jiġi fil-qalb ta' kulħadd mingħajr ma jimbuttana biex inħobbuh. Għax l-imħabbek titlob, l-imħabba ma tisfurzax. Jekk inti tħobb persuna ma ġġalix tagħmel dak li tixtieq int, tista' tissuġġerilha, tista' tkellimha, imma tħallija fil-libertà. Għax inkella tiġi possessjoni. Meta tkun għadek żgħir u tibda tħobb xi tfajla isek tippossedija, ma tida tkellem il-ħaddik tiegħek biss, għax l-imħabba għadha ma maturax. Imma l-imħabba tħalli fil-libertà. Tħobbni għax triti, mhux għax nobbliga jiena. Jekk tilbes kif nixtieq jiena għax tħobbni mhux għax qed nobbliga. Issa Ġesu l-istess jagħmel meta jiġi fil-qalb tagħna, jiġi jgħammar fil-qalb tagħna, hi kif inhi l-qalb tagħna. Hi kif inhi. Sta għalina li dik il-qalb tagħna jekk naċċettaw il-Alla nippruvaw nirranġaw kemm jista' jkun. Dan hu l-miliet ta' Eżis Ħuti. Li jiena jekk illum niżbalja naf li nista' mmur għand saċerdot jew għand Ġesu nitolbu maħfra. U x-xitan ma jibqax jaħkimni għax inkella kieku Ġesu ma ġiex aħna maħkumin għall-eternità. Immaġinaw x'inhi l-ħajja mingħajr is-salvazzjoni ta' Ġesu. X'tiswa l-ħajja tgħix 90 sena, tgħix 100 sena. Fil-fatt ħafna nies li jgħixu mingħajr Alla fil-qalb tagħhom hekk jgħixu, jgħidulek ingawdu niddeverti għax wara l-ġatt toqba u hekk jgħidu. Għax jgħixu bla fidi, bla sens ta' salvazzjoni. Jiena nixtieq li nirriflettu fuq dan, għax jekk il-milidiet kollha li għaddejna f'ħajjitna ma bidlu xi ħaġa fil-qalb tiegħi li Ġesu ħajjiġi dejjem kull jum jinżel fuq l-art tal Ġesu. Kull jum il-miliet
huwa fuq l-artal kuljum, ma naqqas nirrealizzaw. Dak l-istess Ġesu li kien hemm fil-maxtura, kuljum jinżel fuq l-artal għall-kelma tas-saċerdot li mhux xi ħaġa aħjar minn ħadd ieħor, għandu l-ordni sagri, għandu sagrament. Imma jinżel għall-kelma ta' bniedem għax jħobbok personalment. ċertu teoloġi jgħidu kieku kien hemm int biss teżisti fid-dinja, int biss, int bħala persuna. Kristu xorta kien jiġi għalik fid-dinja u kien jieħu l-mewt l-istess biex isalva lilek biss. Araw x'imħabba. Sejn qudiem din l-imħabba x'ħan nagħmel. Aħna bnedmin dajfa. U sakemm qegħdin fid-dinja f'din id-dinja materjali, sakemm għadna b'dan il-ġisem, ħan iżbaljaw żgur. Għax aħna bnedmin. X'imma ma niżbal, il-perfezzjoni meta nilquha, x'in immutu. U dan ma jibqax ifixkilna u lil Alla naraw wiċċ imwiċċ. Hemmhekk nilqu l-perfezzjoni. U nilqu l-perfezzjoni mhux għax ħaqna, imma x'Alla ġie fid-dinja twieled f'Betlem miet u ħafilli. Miet u ħafilli. Ġifieri llum bdiet is-salvazzjoni da. Nagħnu d-dawl kbir li der. Issa dan irid jidher f'qalbi. Issa qalbi kultant ikun fiha dlam għax l-inkwiet tal-ħajja, l-ġiri, l-ġen, nafu kif in il-ħajja u mhux tort tagħna. U Alla jifhimha din ukoll. Imma Alla qiegħed f'qalbek, issa sta għalija u għalik kull wieħed minna li nfittxuh fil-qalb tagħna. Li kultant fost il-frakass tad-dinja nieqaf, nkun miex nkun qed insuq, ngħidlu mulej, naf li qiegħed f'qalbi. Ma nixtieqx ninsik, li nsibu mument ta' kwiet f'dik il-ġurnata, forsi xint kun ħatem mis-silenzju d-dar, trot salib. Forsi qabel ma torqod tinżel għall-kubtejk dej is-sodda. Jiena ħanagħlaq b'din l-istorja żgħira li ġrat lili, ma nafx forsi jettilkom għax tant nirrakkonta din li kont qiegħed l-Amerikan twiet ħabib tiegħi sinjurum, bankier kbir. Ġifieri dan kellu nies taħtu id-dar palazz servi. U kont qed norqod għandu nafu kien għadu is-seminarju x'kien is-seminarju ħareġ u mbagħad iżżewweġ u kelli bżonn immur sat-tojlit u nara l-bib tal-kamra tas-sodda tiegħu imbexxa u nara lilu dal-bniedem li kellu lilu lil martu għall-kubtejjem dejn is-sodda jgħidu talba qabel ma jorqdu. Dik is-saħħa kollha, dawk il-flus kollha, imma fl-għaxija kien jumilja ruħu, jinżel għall-kubteħ għax kien jemmen, għax kien jagħti każ ta' Ġesu fil-qalb tiegħu. Ma kellu bżonn il-ħaddam fid-dinja, flus bil-remi kellu kemm rid. Imma fl-għaxija hekk tagħni eżempju, naraħ u martu għall-kubtejhom dejn is-sodda jitolbu. Danu li għamel il-miliet danu il-veru nisrani ta'. Eżis ħuti Ġesu twieled f'qalbna llum qiegħed hemm ħadneħ fil-Magħmudija u fis-sagramenti ma ninsewx dak li nixtieq ngħidilkom jiena bħalma ir-rajja li kienu l-iktar nies fqar. Il-Ġesu Marija poġġietu ġa maxtura minn fejn jieklu l-annimali fiha sinifikat din ta'. Ġesu qed jgħidilna kulu minni jien qiegħed għas-salvazzjoni tagħkom. U li fada ruħu f'idejn xebba ta' 17-il sena. U San Ġusepp. Ħanieqaf hawn għax inna nippritkaw ħafna dal-jumejn. Nixtiekom tirriflettu ftit fuq dan ta' fuq din hekk li Ġesu sar bniedem għalija għandi s-salvazzjoni u jekk nistgħu nqerru ta' jiena mhux qed ngħidilkom hekk kulħadd huwa fil-libertà, però eżis ħuti ejjew nġibu l-paċi fil-qalb tagħna. M'hemm l-ebda dnub li Alla ma jaħfirx, l-ebda dnub. U l-ebda dnub mu kbir illi ma jistax jinħafir. Għax Alla u fuq kull dnub ma nibqgħux taħt il-ħakma tax-xitan. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna, ġifieri ngħidu l-kredu. Illum meta naslu l-iben Alla sar bniedem u għammar fostna ninżlu għal-kubtejna b'rispett lejn dan Alla li oġbu jinżel fostna. Jiena nemmen
falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina, il-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza, u tal-sema u jiet fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, u li jum meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis Alla ried idawwal dan il-jum bid-dija ta' ibnu li twilet għalina minn Marija Verġni. Nitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna iġib is-sliemu l-imħabba fid-dinja kollha. Nitolbu għall-Knisja biex issir dejjem dawl għall-ġnus biex xandir tal-kelma divina nitolbu. Nitolbu għal-gvernijiet sabiex jarfu, jirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem u jaħdmu għal-paċi, nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex mdawlin bid-dawl ta' Kristu, narfu nuru mħabbitna lejh, fl-għajnuna li natu l-ħutna fil-bżonn, nitolbu. Min dan is-santwarju ta' Pinu, kompli jurina mħabtek fl-imħabba ta' Omna Marija, birek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Missier Qaddis dawwal lilna għaddejja tiegħek bid-dawl tal-verb tiegħek magħmul bniedem u għatina li narfu nozzu dinjità ta' wlied Alla li ġabilna bit-twelid tiegħu ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jiġdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar is-seb tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Il-mulej ħares lejna u ħasrilna, lajb tal-ħtija li sibna fidnu. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti tagħna ikunu jixirqu lill-misteru li qegħdin niċċelebraw illum biex kif Kristu li sar bniedem idda wkoll qudiemna bħala Alla hekk dan il-frott tal-art li qegħdin nofrulek iġib fina l-grazzja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajneh fostna bħala bniedem fil-misteru qaddejs tal-inkarnazzjoni. U imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fiż-żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġedded u jsaħħaħ il-qolm kollu, reġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-santna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli aħna wkoll infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu, smewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-ogħla tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħ ibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex jorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. U tiegħek mulej inxandru l-ferru għaw minn tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Llum mod partikolari nitolbu għar-ruħ Doris Diakonu li għalihom qegħdin nofru din il-quddisa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Spiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nek qudiemna għandna l-Ġesu, dak l-istess Ġesu li twieled f'Betlem. F'Betlem ir-rajja rawħ ta' ġbija ta' tarbija, u nek qed naraw ta' ġbija tal-inbit u tal-ħobs. Għalhekk bil-qalbej ngħidu dik it-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ngħidu missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, int li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx leħtijietna, żaħars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jeslimu l-għadda li trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, tina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għall-ħajja ta' dejjem. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi, jistri f'qalbi jotmi jiej. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadnek miegħi. Ħarstek ħelwa tihdim tija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba.
Nirringrazzjawk Ġesu li jogħġbok tiġi fostna fil-qalb tagħna biex timlija bid-dawl ta' dan ngħidulek glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem Jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fader Vince għadu kemm semma u ringrazzjajna l-kol flimkien il-mulej tal-leġġien biex idawwal il-qlubna bid-dawl tiegħu u dan huwa l-awguri li nixtiequ nagħtukom minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija. Nawguralkom li id-dawl ta' Kristu mhux biss fil-miljiet imma ħajjitna kollha tkun imdawla bil-kelma tiegħu, bil-paċi tiegħu. Dan hu l-awguri nitlobkom hekk wasluh il-familji tagħkom, partikolarment lil morda, u nixtiequ nsellmu minn hawn ukoll lil dawk kollha li bħalissa minħabba l-pandemija jinsabu fi kwarantina f'djarhom. Aħna nwegħduhom li nżommuhom fit-talb tagħna u nawgurawlhom ferqan ta' malajr. In-naħa l-oħra inħeġġukom biex nobdu ir-regolamenti u nieħdu ħsieb xulxin. Fakkarkom ukoll li nkompli nħeġġiġkom biex tkompli ġibu l-oġġetti ta' ikel biex inqasmuhom tpoġġuhom taħt is-siġra tal-karità biex inqasmuhom lill-familji foqra. Hawnhekk ukoll ħdejn l-ambone, il-post bejn ix-xandar il-kelma ta' Alla, hemm id-dawl ta' Betlem. Min irid jista' jġib xema, jixela u jieħu dan id-dawl id-dar bħala b'mod simboliku. Id-dawl ta' Kristu idawwal il-familja tagħna. Grazzi u mill-ġdid il-miljiet tajjeb. Nitolbu bil-ferħ il-qima kollha mulej qegħdin nagħtu ġieħ lit-twelid ta' ibnek. Għamel b'fidi sħiħa narfu l-kobor ta' dan il-misteru u nożżuh b'ħeġġa akbar u b'imħabba bi Kristu Siedna. Illum il-festa waħda mill-festi kbar tal-miliet wara lejt għaw barka partikolari għal kull invokazzjoni ngħidu ammin. Alla tiba bla tarf bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-jum qaddis ikeċċi minnkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz tal-anġlu mela bil-ferħ lir-rajja l-aħbar tat-twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bilena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelu tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għat il-ħwejġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rieda tajba tagħkom u jseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata u l-militi tajba. Ninni la tibki xisjet, ninni Ġesu bandi. Halli, hallin al-biki, għaxana nidimmi. Ejjew, ya anġli misse,